Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Fit-tielet kwart tas-sena li għaddiet, jiġifieri bejn Lulju u Settembru, pajjiżna kompla jirreġistra rata ta' tkabbir ekonomiku b'saħħitha fl-istess waqt li d-defiċit naqas. Dan joħroġ mill-ewwel rivista tal-Bank Ċentrali għal din is-sena li tratta dan il-perjodu. Ir-riżulta li l-prodott gross domestiku f'dan il-perjodu kiber b'7.1%, 1.2% aktar mit-tkabbir li kien irreġistrat fit-tieni kwart tal-2023 meta mqabbel ma' sena qabel. Din iż-żieda fir-rata ta' tkabbir ekonomiku ġiet attribwita mill-esperti tal-Bank Ċentrali għat tkabbir fl-esportazzjoni b'mod partikolari fit-turiżmu. Dan fil-waqt li d-domanda domestika wkoll baqgħet b'saħħitha hekk kif tirrifletti l-fatt li l-konsum tal-familji baqa' qawwi. Mill-analiżi tagħhom l-ekonomisti tal-Bank Ċentrali jirriżultalhom li l-kundizzjonijiet tan-negozji huma aħjar mill-medja storika u dan anke japplika għas-sentiment ekonomiku. Tant li skont dan ir-rapport l-użu tar-riżorsi produttivi tal-pajjiż huma aktar mill-livell normali. Din ir-rivista ta' tħarsa wkoll lejn is-suq tax-xogħol li wkoll kompla jirreġistra aħbarijiet pożittivi bejn Lulju u Settembru li għadda. Dan hekk kif ġie reġistrat tkabbir fl-impjiegi ta' kważi 6% fuq sena qabel, ogħla mill-4.9% li rreġistra l-kwart ta' qabel. Dan fil-waqt li s-suq tax-xogħol baqa' wieħed stabbli fid-dawl li r-rata tal-qatt baqgħet waħda kostanti bejn it-tieni u t-tielet kwart tas-sena li għaddiet u fl-inqas livelli storiċi. Fil-fatt ir-rata rreġistrata kienet ta' 2.5% li l-inqas rata ta' qatt li qatt tirreġistra pajjiżna. Il-finanzi tal-Gvern li wkoll ġew analizzati mill-esperti tal-Bank Ċentrali juru li dawn komplew jissaħħu bit-tnaqqis kemm fid-defiċit kif ukoll fid-dejn tal-Gvern. Fil-fatt id-defiċit inqas bi ftit inqas minn 1% għal 3.4% fit-tielet kwart tal-2023. Fid-dawn li l-Gvern baqa' jsostni lill-familji u jwieżen lin-negozji b'diversi miżuri fosthom is-sussidji fil-prezzijiet tal-enerġija, id-dejn tal-Gvern xorta kompla jonqos anke jekk dan hu ferm inqas minn dak stipulat fl-obbligi li għandu pajjiżna bħala Stat Membru tal-Unjoni Ewropea. Dawn jistipulaw li d-dejn nazzjonali m'għandux jisboq is-60%. F'pajjiżna fejn il-Gvern qed ikompli jissussidja bl-aktar mod lill-familji u n-negozji, bil-kontra da dak li qed jiġri f'pajjiżi oħrajn fejn il-piżijiet qed iġorruhom il-popli, id-dejn nazzjonali esperjenza tnaqqis marġinali għal 49.3%. Dawn iċ-ċifri jkomplu jikkonfermaw li l-istrateġija tal-Gvern fejn tidħol l-istabilità għall-familji u n-negozji qed tħalli l-frott tagħha bit-tkabbir ekonomiku b'saħħtu u tnaqqis fil-pressjonijiet inflazzjonarji wkoll bil-maqlub ta' dak li qed jiġri fl-Ewropa.